Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri qed tirriforma ruħha biex ittejjeb ħidmietha u twassal riżultati aħjar liċ-ċittadini Ewropej. Għal dan il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri, Klaus Heiner Lehne, f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Ministeru tal-Finanzi. Lehne li daħal fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri fl-2014 u daħal fil-kariga ta' President f'Ottubru li għadda, spjega kif ġie pajjiżna minħabba l-Presidenza imma anke bħala parti minn ħidmietu f'dan l-irwol relattivament ġdid għalih. Biex il-Qorti Ewropea tal-Awdituri tħares iktar lejn il-prestazzjoni u r-riżultati miksuba minn proġetti Ewropej. Istituzzjoni magħrufa bħala l-Gwardjan tal-Finanzi tal-Unjoni Ewropea li xogħla hu li tivverifika kif finanzi Ewropej jitqasmu u jintużaw b'mod ġust. Dan issa fi sforz biex l-awditjar ikun ċar, strutturat imma fl-istess ħin limitat biex ikun effettiv. Spjega kif il-kooperazzjoni ma' Malta, partikolarment fil-qasam tiegħu mal-Ministru Scicluna, kienet waħda eċċellenti fil-Kunsill għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji Ewropej l-Ecofin. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna filwaqt li laqa żjara tal-Lehne ikkonferma l-importanza tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Fakkar kif bir-rapporti u l-analiżi tagħha tħares lejn bosta proċessi Ewropej biex tiżgura li l-finanzi Ewropej ikunu qed jintefqu b'mod ġust. Istituzzjoni li fost affarijiet oħra qed tħares b'attenzjoni lejn il-proċess Brexit u kwistjonijiet oħra ta' interess biex tissalvagwardja l-finanzi Ewropej. Finanzi li huma taċ-ċittadini u għandhom jintużaw għal ġid taċ-ċittadini.